già in Aynamaco a Valdar Boharan, hanno 7 piatti preparati a Lico. Così, o Valdar Boharan hanno le... Guarda, me non ti amici il le, insomma, hanno 7 ricette, scusa, unici, anche lei ho te la da c'è, ecco, mi ha da mezzo da salci. U l-umre ġanna l-ġol ma' naħertana. Kif inti ġol? Alright, panikkata xuma l-axħa, ċaddiet nil-bis. Għalli għet il-bis. Għattent kif tejt faħum l-axbarijiet għawni għalli għet il-bis, għannak li kun jgħajli għaw kif jgħajli. Kif jgħajli kolla l-għura? Għaddu diħal mil-malja. Mara rizzi. Isma, jina l-lungu ħanamer risotto bil-papra, il-papra taf kemm il-ħobbo xek il-papra. Maħna meda xej tan jokki gluten free. John, lest il-imrewħa. Għad-duħan, isma jekk nkom nafkem tħobbu nkom dawli għarawna kolla guru sali kellu għek, ħana ra tafux diħa, jinn emmi li di tafuwa. Lema stju tal-laħam u tal-ħaxix oriġina mill-Ungerija. Il-gulax, il-gumbo, jew l-etwo F. U xo għetwo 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 Etu fe! Letu fe! Xaħta għana għara xtiti triki! Xinti tej! Għara għu għara xieje! Deħat f'għalu ta' letu! Kif għala, kif għala? Għala franċiz! Letu, letu, forrejt, letu! Maħna tajnikom ħinżajr fija! Ej, dilom minn-numru, ejja! Ismawni, attenti għax, għodu attenti għax, jekk fimtu sew, għankom wahda liġ automatikament. Tuffata. Għadda bħal. Isma, kull SMS jisbu 58 cents u tiba tufu 5061 5016. Tinsewx. Simawa. Iva, il-premju l-kbir rebħuħ, karossa tal-linja n-trebħet. Issa fadal ikla grazzi lill-Laron City Vault, voucher mat Maple u Hempel u prodotti President, valur ta' 82 euro. Ftaħseb sieħ. Jien naf kull meta tarda tiftakar f'tal-linja. Meta tasbix ixufir tal-linja. Dimma fimtix ta' karozza. Ta' ġimgħa aħna jkollna ċertu triks, però jekk titħallmu tif mhux inkun qed biex nagħmel. Ningħum fa. Isma' nej. Għax inti diġà rebaħt ir-rigal tiegħek. Importa ngħidhom x'istgħu jilfu jekk morru fuq il-Facebook page. Jekk qed morru fuq il-Facebook page, bl-iktar mod sempliċi, ħafsu like, xxerjaw ir-ritratti, insomma, għamlu dik ix-xaħġa li ndunaw li kontu hemmhekk. Għatu l-presenza tagħku. Water filters. Niftakar xattilkom darba. Hemm water filters, hemm microwaves, kif ukoll hampers, tistgħu jintrebħu kull darba li intom tmorru fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Kull darba isma' ma jdux witzju mbagħad. Kull ġimgħa. Kull ġimgħa. Fil-fatt il-ġimgħa għandna 254 euro f'rigali. Prosi. Isma nistan nibda nsajjer, guys. Isma, ta' fajnti tal-istju? Tal-letufe? Letwef. Isma, ħan nibda nsajjer, ta' eddi konferta l-lum xtaqt namil. Biskottini tal-karawet, hija ricetta pjuttost raħalija narajin. Fil-fatt, dana, jekk tmur il-monti ta' Marsa Xlok, per eżempju, ta' rom daw il-biskottini jekk ikunu fuq l-ostja, jew kella tistgħu tixrom ħafna drabi minant il-fornara, ikunu blaġina, jien ħana milhom blaġina llum. Hawnhekk għandna l-karawet li għandna bżonn irid ikun karawet imqaxxara mill-ewwel qoxra u rid ikun fuq il-qoxra l-ħamra tiegħu. Flimkien mal-kumplament tal-ingredjenti li huma t-sokkor, il-bajt. Ħanibdew billi nagħmlu l-aġina ħelwa minn hija bosta drabi dal-aħħar. Il-klassika riċetta li nħobb nużajin, il-632, jiġifieri 600 gramma tqiq, 300 gramma marġerina u 200 gramma zokkor. Flimkien. Rabbija dak. 632. Tattakka bistiġi ta'. Ej, għalek. Mux normalment ikun minn taħt, allora kun ma jkun fadallu jattakka. Iva, jkun minn taħt Mourinho, taf x'kemm hu makak. Mela, ħanibdew bl-aġina. Qed nagħmilha bin-nofs hawnhekk sewwa, allura użajt 150 gramma marġerina, flimkien ma' 100 gramma zokkor u nibdew inħaltuha bil-mod. Sadat tant ikonna bżonn bajda u għandi wkoll 300 gramma tqiq flimkien ma daqsxejn assenza tal-vanilla. Ħaġina sempliċi. Tajba biex tużawha l-apple pies, tajba biex tużawha għal kwalunkwe torta ħelwa li tixtiqu tagħmlu. Dawk il-ftit minuti aħna maħniex qegħdin nagħmlu cake, allura m'għandniex għalfejn inħawdu l-marġerina ħafna, inħalduha għal dawk il-ftit minuti biss sakemm taraw li t-sokkor u l-marġerina ġew ħaġa waħda, tidħol il-bajda. Fakkarkom li qed nagħmilha bin-nofs tas-soltu.
Naqlaw il-marġerina minn mad-dawra. Mbagħad jidħol 700 gram ma' dqiq. Hija ġina li trid mill-inqas xogħol. Tippruvaw staġnuha bħal meta nagħmlu l-ġina ta' xi pizza, hija ġina li ħa tarawha li tibqa' pjuttost radba fil-magħla. Tibżaw xejla darba teqelbuha fuq il-mejda babra dqiq l-ġina tiġi f'posta u ma jkollkomx problemi biex taħdmuha. Ikollkom il-problemi jekk l-ġina ħadmuha żejt hawnhekk. Mela, ħammurru għall-mili, hawnhekk għandi 400 gram karawet. Karawet bil-qoxra. Importanti illi mhux bil-qoxra ta' barra dik l-qoxra liebsa, imma l-karawet bil-qoxra l-ħamra ta' ġewwa. Nitkellmu ċar mela sibi daqsxejħu ma'. Iwa ċar daqs il-kristall. Għandek l-ġina, kif għedtilkom noqgħod tassa tagħha li sempliċiment nara li l-ingredjenti jaqdu flimkien. U daqshekk ta' kollox. Hawnhekk ħanżid 400 gramma sokkor neqsa ftit, qed inwarra ftit żgħira. U nibda nitħan. Avjetta bajda. U ħankun qed naqgħad it-taħlita tal-karawet bl-avjetta bajda waħda flimkien ma laqxejna s-sensi tal-lewx u ftit ħakka 10 tal-arinġa 10 tal-ummija. La darba jkolli din it-taħlita maquda, imbagħad rid nerġa' inbatta lill-magna. Untella tlet qabjett tal-bajt fi xkuma. Din ħataqgħet isa' marzipan u ndewwi baġol qabjett tal-bajt. Mela, qabjett tal-bajt hawnhekk. Kfettilkom daqsxejn assenza. U mbagħad inżidu l-qoxra. L-qoxra tal-arinġa u l-lumija li tant jagħmlu palat tajjeb meta jkollna deserti abbażi tal-ews. Il-qoxra, l-qoxra kollox. Isma' min imiss warajja l-lumma. Kont ħan ċekċek xi ħaġa jienek ma jiddejjax. Titkompli inti nil ħalli nilħaq naqgħad dawn l-affarijiet jien. Jekk ma jimpurtax għalik, hemm mhux fil-każ. Noqgħod kwitaw ara u ma nit nitfib, nit niffissu xi tfidek fidejk. Mela, mela ħanilkom di daqsxejn. Mela jien lħaqt fajt hawnhekk forma indaqsa d-dejja. U naddaf is-sirer tal-papra. Tinsewx kemm il-darba miltilkom issa u l-ħaqta miltaq qabel ma bdejt. Innaħtfu ix-xaħam żejjed u nxellef ix-xaħam tal-papra tajjeb mingħajr ma waslu sal-laħam. Eżatt iniqaf qabel nidħol fuq il-laħam qed taraw hemmhekk. Issa ħanaqbad. Probjenku ħanaqbad furketta ma fadalli xi waħda hawnhekk ħaqbad marfa. Mela. Ħanitfaħħa ix-xaħam l-isfel. Tajjeb, issa s-soltu tajjeb. Forsi mhux forsi tinutawni dejjem. Li nitfaw f'taġen, id-darba ħan nitfaw fil-borma, il-għaliex, ħannuża ix-xaħam tal-papra biex tgħinni ntella riżotto tal-frawli, iva tal-frawli, volja mustiġun ta' frawli ħannuża frawli tal-friża, ma' riżotto tal-frawli u l-ħal balsamiku. Allura ħan nagħti ċans dik il-papra tibda ssir hemmhekk. Nqatta billes daqsxejn ta' kurrat. Ftit oħra, ftit oħra, rida. Ix-xaħam jibda jsir sew, tinsewx. Ix-xaħam tal-papra u bħal kull xaħam ta' ħafna ingredjenti, ta' ħafna l-ħmid fil-verità. Però x-xaħam tal-papra partikolari naraf vera b'saħħtu jagħtina toma tajba. Speċjalment meta tkunu ħad tagħmlu xi sos. Inħobbnu saħira, nieħu vantaġġ minnu. Ekku. Fatti xi darba. Qatt ma għamiltax iddum ħafna. Namlu konfi meta sajjar fix-xaħam tagħha stess il-verità. Għal tul ta' ħin. Mela, nista' naqliba bil-less issa. Ekku. U nipprepara x'ingredjenti oħra hawnhekk. Verità nit nitfaħħhom għaddejjin, mela. Nżiduhom bil-less, ħanaqbad ir-ross. Ovvjament dak id-daqsxejn ta' xaħam li għandi hemmhekk mhuwiex biżejjed biex nagħmel ir-risotto. Naħseb li dik kienet ovvja. U allura nżidlu ftit butir u bħal dejjem ukoll ftit żejt taż-żebbuġa miegħu.
Zej, mus-sej, skużawni. Ross arborio, tajjeb. Tudona tiċan zaċċej taħlita s-sinaq roħra. Fil-verità naħseb dis-sena ma sajjarġ daqshekk papra. Naħseb anki nagħmel tnejn dis-sena papra u x'etnejn sewerin. Ma tiegħi papru kienu da? Eħe, alright, alright. Fis-soltu jiena ħobb nibdel qed traqxej bil-papri. Mela. Pratikament qed nara li l-ħxejjex irtabu u issa l-waqt. Tajjeb. Kunu xi waħda xejn sew dak kultant. Nżidu ir-ross. Tajjeb wisq. Unħawdu. Naqxej. Dak il-lega tax-xaħam importanti li titħallat sew mar-ross. Tajjeb dik pratikament hija dik li ħattini it-toma tax-xaħam tal-papra. Ġifieri nħawwadu daqsxejn. Nagħti ċans li r-rossa tiġi mxarba biżejt. U mbagħad li ħanagħmel huwa li ħantellgħu bl-inbit aħmar. Ekku, ħanuża dan il-liquid cube. Ħanuża liquid cube tat-tiġiġ. Ħanżidu hawnhekk. Nħalli ħidub imbagħad minflok ħanżidlu misħun. Tajjeb, ninsew riżottu dejjem ittuh misħun u mhux il-makisa. Ħanħalli dak għaddej u dan jidħol fil-forn l-aħħar ftit. Sider daqsik tiġi xi tagħmel 8 minuti. Isma' John, x'ar għamlilna? Mela, jiena ser nagħmel kejk tal-mus imma da għal-ġol fritz, mux kejk tal-forn biex niftemu, kejk frisk. U mamul minn ħames ingredienti vera faċli ġifiri biex tamlu. Għal darba ħatarawni namel ir-riċetta bil-kalma, għax vera sempliċi. Mela, pratikament fajna ftit ħalib etjali fuq in-nar, għanżidu l-ftit ħarra ħalib. Sa din importanti wkoll din tkun trid taqa, ġifieri din tajjeb li tlestija pereżempju mill-lum biex isservija l-għada għax tkun trid il-ħin tagħha fil-friġġ. Mela, għandna l-ħalib hawnhekk, ser inżidulu ftit krema. Mela. Importanti n-nar ma jkunx għali ħafna għaliex jibda jinħarq ilna mill-qiegħ u t-toma tal-ħalib maħruq ma tagħmilx tajjeb u x'hekk. Mela, nħawdu il-ħin kollu tista' tgħid. Issa apparti minn hekk ħanżidu wkoll ftit ħalib magħqud. Kif ukoll ser inżidu ftit sokkor. Issa kif tibda ħatiftaħ tagħli, ser inżidula ċ-ċikkulata fl-aħħar biex indewbuha ġo fiha. Mela, għandna t-sokkor hawn. Sa kull ma rridu nagħmlu nistennew ftit tal-ħin sakemm tiftaħ tagħli. Intant nistgħu nippreparaw biċ-ċikkulata biex inkissruha biċċiet biex ma toħdilniex ħafna ħin biex tinħall. Għax importanti li ma nħallux tbaqbaq, importanti li l-ħalib meta nagħmlu dak tip ta' x'ismu ma nħallux tbaqbaq għaliex ma tibqax it-toma tajba. Hawnhekk għandi ċ-ċikkulata skura. Tistgħu tużaw ukoll ċ-ċikkulata tal-ħalib, però jiena nippreferi skura tija dik it-toma daqsxej dark, ma nafx kif nispjega, imma nippreferija minn tal-ħalib. Imbagħad gosti hu, ġifieri. Mela, sakemm qed niftaħ iċ-ċikkulata nfakkarkom fil-Facebook page tagħna. Importanti li żżuru għax fuqha jkun hemm ħafna informazzjoni, tistgħu tirbħu premjijiet, kif ukoll tkunu tafu dawn ir-riċetti wkoll tistgħu terġgħu tarawhom minn hemmhekk. Jiena kissir ftit iċ-ċikkulata u kważi ħajjiftaħjali jiġifieri nisnet tagħha. Mela. Nitfgħu hemmhekk. Tistgħu tkissru anke bis-sikkina ta' imma ġifieri jiena ħadtha naqra easy. Mela, inħawduha ftit. Issa li ser nagħmlu qabel immorru għar-riklami ħalli tilħaq tkun lesta sakemm nerġgħu niġu lura.
li ser nagħmlu hu. Issa ħad tiftaħ tali, nitfu n-nar u nkomplu nħawduha ħalli ndewbu ċ-ċikkulata kollha. Once li ndewbu ċ-ċikkulata kollha, ser inħaltu ftit ġelatina ma' ftit misħun u ser inżiduha magħha biex jinbat ovvjament fil-friġġ ta' qatt kollox flimkien. M'għandix iktar x'ngħidilkom għalissa għaliex qed mistennija tiftaħ tali, anzi nista' nżid il-ġelatina hawnhekk mbagħad inkompli il-proċess aktar tard wara r-riklam. Praticament tferraħ u ħadd tissettja waħda. Issa li ser li nixtieq nurihom wara r-riklami u kif qabel nitfgħu fit-trej għax hemm jisu taqxej ta' tistajdilha gimmick. Kif isma' mmorru wara r-riklami mela u nurhom wara. Hekk għamlu, ħanżid il-ġelatina u narawkom wara r-riklami. Kif għattilkom, tfejn jagħmel fuq in-nar u żidnilha l-ġelatina flimkien ma ftit misħun. Issa, importanti dan il-metodu li se nagħmel issa. Hawnhekk għandi bowl bis-silġ u bi ftit ilma. Li ser nagħmlu ħanqadduhom il-passatur biex jekk ikun hemm xi biċċiet taċ-ċikkulata jew tal-ħalib li huma maqudin ma jidħlunnix fil-bowl tagħha. Kif qed taraw jkun għad fadal xi biċċiet ta' ċikkulata dawk niskartawhom. Issa li ser nagħmlu għandi din it-trej li ser nużaw għal wara, però issa li ser nagħmlu ħankesħuha ftit fl-ilma bis-silġ ħallijiet toħroġ dik ix-xajn tagħha. X'int tibret forsi 10 minuti kollox tibret u nitfgħuha f'di fil-friġġ u tħallija lejl sieħ. Fidejl Nil? Fidejk, siħbi. Namlu għek, mela. Mela, unek għandi l-ek il-risotto għaddej. Għajjem, fajta ċen. Maġembu għaddej fuq temperatura. Għajja, unek ikolli nollilom, pero jazem xbiċ sol bħal din, preferi kiku nħallu għaddej bil-mod. Għan għamel huwa. Għan sajjar daqxej daw li spring onions. Fiftit butir, flimkien, mal-pistachios. Mela. Għajjem, ġiviri. Għalli ideja li nħallu temperatura baxxa. Tajjeb, baxxa sakemm nibdew naraw il-butil qed jieħu kulur. Meta l-butul jieħu kulur, anke t-toma jbiddilha, jiġi iktar toma ta' nazz. Tajjeb, meta ċen fajtulkom bejn żewġ boron kbar jien fil-verità. Mela, nħallu ħaddej daqsxej oħra. Issa, la darba nibda naqra iktar xejn. Ħanejn u terġa' tgħid bi ftit għasel. Kum. Ittieħ. Ftit għasel biex terġa' tgħid jikkaramellizza iktar. Krema lesta. Antiħu kol ftit għal balsamiku. Mbagħad ħamur fuq il-krema. Strawberry risotto ni? Iju, ħana mess strawberry risotto. U mi ħan servi krema tal-pistaċċju. Sissa ħanħalli ħanħiħ minn fuq in-nar. Għalli jirħi daqxej it-toma bil-mod u fl-axħar ukoll bħal dam inżidlu kaħlu fuq daqxej asħana biss fl-axħar inżidlu nerġa' ftit oħra butir tajjeb biex jerġa' jiġi iktar riċċ. Mela hawnhekk għandi riżotto għaddej, għandi misħun għaddej u l-misħun għalxiex. Għalkom għalxiex, għal għalix. Ħanagħmel l-gnocchi. Ħanagħmel dawn l-gnocchi, darba nagħmlhom gluten free, ħarraba jagħmilhom. Minn hekk kont għamiltom xie patata ħelwa. Kont għamiltom bil-patata ħelwa jiva. U di darba ħan għamilom ma tip ta' pesto. Hawnhekk sajjart il-lews. Tajjeb, ħmejtu waħda sew.
عندي اللومي، عندي تشيلي، عندي البارميجان، عندي السالفيا، طيب، وعندي الماسكاربوني. هنبدا باللي نعمل التحليه تاع العجينه هسه. دي ديالمنت تحطوهم شو شي ماغنا فما عندهم ارينده جوينا هنقعد نهدمها بالهيا. هناك عندي سو 300 جرام ركوتا 150 دقيق وداس 100 جرام بارميجان. عندي وكل بايدة صحيحة وزوج صفرة تاع البيض من هيك انت موسكاتا. هنهلط الانجريدينتي كلها في الامكين فاديكامنت وبدير نفورما praticamente in forma agina nohroja rombli tayeb ola darba nohroja rombli umbat nibda nifformaha u naqtaha ftit ftit għanna tfa l-ingredienti kolla umbat kull man kun irrit inkompli naġira bideja praticament nżid noċċa muskata għaltilkom użajt I gluten free, ovvjament, jekk ħatamlu xi ħaġa li hija gluten free importanti li użaw gluten free, nifresh billess it-tqiq issa hawnhekk, naħu daqsxejn daw min-nos, nifresh daqsxejn it-tqiq billess, ħalli nkun issa nifresh l-aġina u nibda niftaħha. Però serattant, min ħa jaħdem, Erin, fidejk. Iva, fidejja. Mela, Nil, sadattant jena ksejt taw il-forum li dliktum ħalli razajra bil-marġerina mdewba wkoll ħalli ovvjament ma jaħlulix. Idealment din il-riċetta tinħema mhux ġodixxiet fondi bħal dawn imma tinħema ġodaw kiċċatti li aħna ngħidulhom tal-apple pies. Taħlita hawnhekk għandi dak il-karawett bil-qoxra ħamra li ħawadnih flimkien ma' abjetta bajda u t-sokkor għanna l-qxur tal-ċintru fl-imkien ma' l-assenza tal-lew sul-vanilla u għawnek għandi il-komplement ta' t-sokkor fl-imkien ma' zewċ bajdi toħra abjetta tal-bajda. Issa nferra il-karawet ġo l-abjetta tal-bajd ħalli nkun nista' nferraw fil-torti. Prattikament jisni għet namel biskottini bħal ma jisiru l-French macaroons imma aħna namluħom bil-karawetta u malda. U tajdu liċ li ma tħobbu għom xta? Tal-lewż vera tajbin imma tal-karawet. Ankant il-furna għarek, ta' għalek zaqqek għalli għom kunu fil-pakketti ġeneralment. Vera jħġbuni jenna Italija. Li għet namel li xkuma jessa għet nħallata undew bħal ressa l-ħalli tkunu tistaw tarawa. Naqlaħa minn ġol reċipjent. L-xkuma għet nħallata ġoll taħlita tal-karawet. L-iskop li tellajt dak l-abjett tal-bajt fi xkuma huwa li fil-forn jintneffu. U l-taħlita tal-biskottini jittini dik il-krakkjatura fil-wiċ taqsam, literalment taqsam. U ikollhom dik id-dera verament sabiħa. Dak kollox, dik hija taħlita l-ewwel qadnija fl-imkien b'abjetta bajda waħda, jekk taraw li joqgħod oħra, mhux ħataq għad-dinja billi żidula. Abjetta bajda oħra, imbagħad ikollkom żewġ abjetta l-bajt oħra li tellgħhom fi xkuma bi ftit żgħira ċokkor u taslu b'din it-tip ta' konsistenza. Konsistenza li taqa' waħda minn li marfa. Mela, dik nista' npoġġuha fil-ġemp dik prattikament issa ħad tmur fil-forom tal-pastini li aħna mlejna bil-lest, għedtilkom jekk ikollkom dawk il-baxxi. Forsi jiġu daqsxejn iktar kif tradizzjonalment nafuhom, però ġew ħajġu tajbin żgur ħajtnefħu u jikrakjaw ukoll. Il-ftit żejda li jifdal li qed nassumi li hemm daqsxejn taħlita żejda. Ħanippajp mela fuq l-ostin, nippajpjaha fuq l-ostin u jiġu dawk il-biskuttini fuq l-ostin. Inħobba wkoll jinek. Qabel nagħmel dil-biċċa xogħol nixtieq ngħaddi malajr, però għar-riċetta ta' wara għax għandi bżonn nipprepara raġin oħra. U d-darba. Nieqfu naqraw paċenzja. Għandi l-ispelt, għandi l-ispelt, u ħankun qed nagħmel. Xaffa jiddaw, jiddeċir kif jaqbes in-naħa l-oħra. Bl-ispelt. Fimtini. Alright, ejja. Ismawni, jiena ħanħallat il-aġina tal-ispelt għax tittistrieħ. Jiena mbagħad wara nispjegalkom eżatt x'fija bħal-aġina. Issa, x'ħanamlu, fejn ħammorru? Mux inti taf wix li trid namlu għaw ġew. John? Mela, jena hawnhekk bdejt bir-riċetta l-oħra, però nixtieq nurikom.
kif għamilna il-kejk tal-mus, bħalissa hija hawnhekk qed jistrieħ qed jibred biex niftehmu. X'in jibred jitfaq fil-friġġ. Okej? Mela, ir-reċetta li jmiss. Ir-reċetta li jmiss huwa għaġin b'salza naqra differenti. Hemm min iħobb iz-salza ħamra, hemm min iħobb il-pesto, hemm min iħobb il-krema. F'din ir-reċetta ser nagħmlu. Ħnaqdu kollox flimkien. Ħad tkun reċetta salsa partikolari. Mela, bdejna bi ftit cherry tomatoes, qed isiru bi ftit żejt taż-żebbuġa u żidna żewġ tewm, żewġ tewmiet li ħanneħħu minn ġod salsa. Magħhom ukoll żidna żittlu ftit chili. Għal minn iħobbu naqda xejn pikkanti tistgħu titfgħu ftit ukoll. Mela, wara li jkunu saru u bdew jirtabu, li ser nagħmlu ħanżidu ftit. Issa tistgħu żżidu daqsxejn polpa jew sugo tat-tadam plain. F'dal-każ jiena ser inżid sugo li fih it-salzett miegħu, ġifieri ready-made sauce. Ħanżidu miegħu ġifieri gossi tagħkom imbagħad tistgħu titfgħu bil-ħabba, tistgħu titfgħu jien naf hemm sauces ħafna differenti ġifieri tipi ta' sauces. Mela, wara li qed insajru t-tadam, li ser nagħmlu. L-importanti li ssa jruħ sew it-tadam biex il-jirtab ma jibqax biċċiet kbar. Imma ovvjament kif dejjem ngħidilkom hawnhekk minħabba raġunijiet ta' ħin nkun irrid nurikom l-steps kollha allura nkun qed irrid naġġel. Ser nagħmlu. Hawnhekk għandi ħanservuh mal-fużilli, għandi fużilli friżati li hija għaġina friska imma friżata, mhux se joħdu li ħin jiġifieri żewġ minuti kollox fl-aħħar. Li ser nagħmlu issa għal ma din is-sos li qed nagħmlu għandi ftit krema friska li ser inżidilha daqsxejn pesto. Sal-pesto ovvjament ikun lest ukoll. Jiena nħobb il-pesto mhux ħażin ħanagħmel żewġ kuċċarini hawnhekk. Ser nagħmlu ħanħawdu flimkien. Issa, di xin ħatarawa ħanħallat il-krema mal-pesto, il-pesto mat-tadam. ħatajdu x'toma se jkollha. L-importanti issa dduqa inti, però minn irid idduqa irid tippruva ambat ovvjament. It-toma hija partikolari, ġifieri jiena l-ewwel darba li pruvajta. Li di oġbitni ħanajdu. Inħsat. Ix-xukjatu nil. Xukjatu. Naraw x'jaħsbu wara li tkun lesta. Mela, inżiduha flimkien, ħad tiġi kulur qisu kannella ċar u nħallu għat-tektek ftit. Issa li ser nagħmlu nħallu għat-tektek għal madwar 10 minuti. L-importanti kif għattilkom araw li jittadam ikun sar. Imbagħad kull ma rridu nallu ftit ilma 2 minuti l-ħaġin u nħaltu kollox flimkien. Tajjeb, aħna minn hawnhekk riklami narawkom iktar tard. Tajjeb mela, ir-ros issa tgħid sarli u issa fl-aħħar ħin ħantih il-frawli, ħantih frawli marlikom tal-friża. Nżaw sikkina naqxej iżgħar. Ekku. Nżidulu. Issa. Ekku. Kultant nibżgħu nużaw frottat tip tal-friża. Assikurakom għandkom xalfejn il-għaliex speċjalment fejn jitlu il-berries ġieli sibu iktar sostanzi friżati milli fil-friski għaliex ġieli jkunu ilhom sakemm ma sibuhomx vera sbieħ. Tajjeb. Mela, ħanħaltu hemm u l-kulur ovvjament tal-frawli ħajaqbad jerħilna fir-risotto. Ovvjament jiena ġa kontentu hemmhekk il-għaliex użajt imbit aħmar. Allura pratikament diġà komdejt bros li għandu kulur daqsxejn ħamrani. Mela, ħanafsu daqsxejn fuq il-bżar. Ħanħaltu u ħanħallih daqsxejn bil-kwietu hemm il-għaliex il-frawli ħajkompli jerħi u jerħi l-kulur. Tajjeb mela, naw kemmek għandi il-papra ħandaħħala fil-forn għal-waqt u għandi l-misħun għaddej. Emmek il-rumblajt daw l-injokki, tajjeb, qabel naqbatna l-lijom, ħanaqbat dal-blender u fih ħanitfa dan il-lews l-inkaljajt.
Inkaljajt u ftit mhux ħażin, tajt raqxej kulur, kulur b'saħħtu. Għandi l-parmiġġan. Ejjem. Ħanżilu ċ-ċili u bħal ma dejjem ngħidu ċili skont kemm tħobb int affarijiet pikkanti. Ekku. Ħanżil ftit żejt taż-żebbuġa biex jgħin idur. Ekku. Għan nibda ndawar. Jiena ħobhom mezz daw it-taħliti, daw taħliti vera, versatili. Eżempju, jiena qed nuża ferkament palma nużaw pesso. Jiena eżempju ħanamel laċin illum, ħanamel l-gnocchi. Però tistgħu tużawh anke eżempju isservuh fuq xi laħam, jgħidu biżidulu eżempju l-botil, iżidulu il-talluħ jaqgħad palma minn nagħmilux ukoll servejtu fuq it-tiċċiċ jiena. Mbagħad meta tneħħu xi biċċa barbju fuq il-grilja jew minn ġol forn jew fuq il-barbecue, pratikament li tagħmellu fl-aħħar huwa li żidu dik il-biċċa butira u jdubu t-tomiet kollha hemmhekk. Mela, ġenattu. Xellu hekk. Tajtu ftit salvja. Issa. Ir-rieħa ta' meta jkollok il-lew sadu kif ġin kaljat. Pruvaw tkunu tafuha. Mela, issa għandi daqsxejn lumija, ħanoħdilha il-qoxra tagħha wkoll. Dejjem meta tieħdu ngħidu tuża qoxra ta' lumija, ma nibqgħux dieħlin fuq l-abjad. Tajjeb, però kull ma nagħmlu nieħdu l-kulur safrani, oranġo skont xi jkun hekkux lumija jew l-arinġa. Tajjeb, u ndawruha minħa l-oħra. Mela, dali ħanamel ħanżidu fl-aħħar. Dak jgħid bil-lessem hekk. U mbagħad fl-aħħar bħala salsa krema jidru li tridu, jiena li ħanuża għandi il-mascarpone. Fl-aħħar ħanħallat il-ġobu mascarpone ma kollox la darba jibdew isiru l-gnocchi. Mela l-gnocchi hawnhekk għadhom dawwartum fuq daqsxejn. Għantihom dik id-daqqa ta' furketta. Ejjem. Mhijiex xi ħaġa ta' bil-forzi. U issa dejjem nimxi rafa nimxi l-istess daqs. Nibda naqta u nitfa' jali. Issa min-nofs ħajkunu pjuttost rotob. U jien irrid li meta nagħlihom jibqgħuli rotob ukoll. Jiġifieri, titfawhom xogħol misħun u tinsewhom, niżluhom ġol misħun, kif jaqbdu jsiru, tellgħu mill-ewwel qalbuhom ġo tagħġen fi ftit żejt. Tajjeb ilaliex fl-aħħar u mbagħad li ħanagħmlu huwa ħanżidu dit-taħlita flimkien ma' żewġ imgħarref mascarpone. Mela, ma nibdew. Niżżel. Nizlu u nizlu. Messax naħdilkom waħda mlejdil biex it-tellaw, minem? L-imtaqba? Grazzi, grazzi, grazzi. Proset, ekku l-assistenza ħna. Ma tonqos. Mela, kull marid nħallih jibda tila lej il-wiċ. U pratikament intella un servi. Intkom xa tagħmlu ħbib tiegħi? Ejja tellajnuna fil-verità mi. Eżatt, ħanħossni daqsxejn juri. Ejja tellajnuna x'jien għadni għaddej inqatt tal-biskuttini u għandu wkoll il-pastini li qegħdin blaġina fil-forn. Sadattant, l-ewwel qabel ħallejtkom kont qed nipprepara aġina. U aġina pjuttost partikolari biex nagħmlu ftit aġin biha wkoll. John, inti wkoll għandek riċetta bil-pasta freska, jien qed nagħmel. Pasta freska, però qed nuża tqiq differenti x'qed nuża l-spelt flower. Issa, illum meħel lum daħlet ħafna dit-tendenza ta' dal-aġin ejn ngħidu lu iktar healthy. Iktar healthy, eżatt. Sewax forsi huwa iktar diġeribbli jew jgħinek iktar fil-. Għalx id-dieti partikolari. Mela, u allura anke s-salza irrid inżommuha li tagħmel sens li tikkumplimenta l-kwalità ta' aġin li aħna nkunu qegħdin nagħmlu.
U jinsernejnek bit-salza. Appunto, u għalek għajet li kien. Setek għidani. Għalek għidani kunet niftaħ laġin. Tajjeb. Jena kull maħan kunet namel għal niftaħ laġin nor-jom kif nqattaħ tal-jadell. Ok. Jiex konfidenza, ġonax jibdaj għabdek jinkun. Le, jena jek ma kollix namel nħu għosin mit-tidejja. Takax maġiġu, ta. Dak jiġi jgħajr. Takax maġiġu, da. Għaxa t-tnejn li l-ek mux li l-ek. Otem, in the corner. Ejja, hi, għaxa n-nax namlu. Mela, daġen jahra, daġen jahra, daġen jahra, buġa, unfaqqaw t-let-sinnit t-għom ġofieħi. Għaj faqqalu t-let-sinnit. Faqqajnijom. Faqqajnijom, nejt. Mela, nżidu ftit-sit. Mela, għetin kunna t-namel maħħom. Ġon, għalina l-ek jgħam t-sarzi partikolari. Jena t-namel speċi ta' salsa in bianco għal-Madina, għalix ħan kunet nuża diversi xejjex. Hemmhekk għandi l-fażola, għandi wkoll l-ispinaċi, ħan kunet nuża l-kosbor frisk, anzi l-ispinaċi nippreferu għalli l-ħarnet jiena. Alright, ir-raġuni li l-ispinaċi ridu kemm jista' jkun iżomm lill-kulur ħadra nisabih tiegħu. Allura issa nibdew billi nqallu t-tewma u mbagħad hemmhekk għandna l-gambli u nitfgħu ftit gambli fil-platt tal-aġin tagħna. Għandil gambli b'qaxin emmek. Għitfaw il-gambli, jessa ġi. Iba. Għaxu jidum biex jgħid, l-ektar jgħamililek. Min? Rajt għed nitkellmu jina uġon. Fil-widnej imman id? Le, le, għed niftaħlu għajnejhom. Għax bed education, tari. Tistax tamela ni. Mela, għed taraw kif għed niftaħ dil-ġina, t-niprofa nżomma kim jistajkun għattul, għalix kif għed tilkom għankun għed namel pasta lunga, għankun għed namel tagliatelle. Għala ġina importanti li traqwa jiena forse da tħabbatni ftit għaliex ovvjament ma kellix ħin biżżejjed biex tinħallija tistrieħ, però xorta nixxi li niftaħa pjuttost irqiqa qed taraw kemm irqiqa u bħala ġina hija flessibbli mhux ħażin. Nfakkarkom li hawnhekk użajt 300 gramma dqiq spell tajta żewġ bajdiet titmel naqra żejt u mbagħad kemm kollok bżonn ilma. Dikarawa daqsxejn fuq għajnejkom importanti li hawn mamluq ftit ftit ħalli ma tispiċċawx l-ġina tibħawa. John, issa kompli daħħal il-ħxejjex hemm il-fażola. Imma nħalluhom fil-. Nħalluhom. Mela l-fażola. Ħalli qed inqela ftit magħhom. Tagħmlinniex fuq, tagħmilix, eh? Għaliex. Għax id-darba l-oħra minn tal-qannin ma tagħmel liha. Għax taf kien kolli għol liha. Tifhem għadu kif ħajsir jekk qed neħem minn fuq il-fem. Mhux hekk jiena biex ma jinħal. Aħna oħra żejt taż-żebuġa. Jien hekk naħseb biex titxotta. Mela, ħa nerġa' ndur lej l-ġina. L-ġina kif qed taraw ftaħta b'dan il-mod, tqiq mill-inqas m'għandix ħafna tqiq. Naqta' strixxa minnhaw u naqta' strixxa minnhaw ħalli nġibha kemm jista' jkun pulita. Issa intu għabra żgħira tqiq. Unfakkarkom bla nużaw l-ispelt, issa ridu nużaw l-ispelt. Undawwar l-ġina b'dal mod. Għalhekk ħanti għadik id-daqsxejn żgħira tqiq. Dawwar l-ġina b'dal mod. Imbagħad sikkina taqta' naqtaw il-wisa ta' tagliatelle li ridu għad. U hekk b'dan mod nerġgħu niftħu r-romblu. U għanna it-tagliatelle friski. Mela, nużaw lu sikkina kbira ġol. Naqlaw hemmhekk. Kolkom xi bord tal-injam dejjem aħjar. Jien qed noqgħod attent ħafna biex ovvjament ma nigribx il-bank, però dil-ġina idealment tibqgħuha fuq xi bord tal-injam. Dak għandi tagliatelle. Ħajkolli żewġ porzjonijiet ta' ġin illi taraw l-ġin diġà jgħidlek dik l-impressjoni. Li huwa ġett healthy. Tista' tidħol l-ispinaċi ġewwa kjoġbok. Nista' nippreparaw l-avokado wkoll. Iva, ebda tfal l-avokado. L-avokado ħati krema s-sos. Issa mbagħad li ħan għamel sekk qed taraw l-ispinaċi bħalma tafu l-ispinaċi jiġi fix-xejn. So prattikament dak l-ispinaċi fix-xejn ħajġi. Li ħankun qed nagħmel u mbagħad biex naqqat it-salsa ħankun qed nuża ftit ilma minn tal-borma lejn l-aħħar. Wara li nkun ħallat għallejt l-ġin, nkun nista nħu ftit ilma mill-borma u mbagħad nkun nista naqqat l-ġin biha. Bis-salsa tiegħek l-issa ġon, hemm? L-issa taħt ħallija ntek ftit kemm taqgħod iktar, issa kemm bad nitfgħu l-ġin. Tara ġon kemm għamilna porzjon tagliatelle. U malli taraħ kif qed tinti jekk. L-impressjoni ta' healthy hu. Eżatt. U s-salsa li qed nużaw qed inżommuha kemm jista' jkun. Biħxejjex ħodor ukoll, tajta dik il-ftit żgħira shrimps.
biex intu għadik id-daqxejn pala ta' xi ħaġa li tikkumplimenta dawn il-xejjex bih l-avokado u mbagħad intu għak titmeraq tal-lumi jew lajm. Daqxejn żejt ta' żebu ġoħri ikun hemm bżonn ftit ilma minn tal-borma u nqalbu l-ġinġa fija. Nista' nqattarlek l-avokado għal ġewwa, din għandna skupja. L-avokado ħanej deħed John ma nix għal fejn qogħdu neħes li jew li nqattaw l-qoxra. Aqbat marfa. U sempliċement taqla l-qalba tagħha. Ikunu biċċiet lesti. Eh, flaġin dik ħaddub, ġifieri. Hemmx għalfejn toqgħod qatta kubi kubi. Ekk. Le, m'hemmx għalfejn. Dak inħalluhom għal ħadd ieħor. Għannil il-kubi kubi. Għalidek John, meta tagħmel l-ġin frisk, qed ikis soddisfazzjon tiegħu għaliex. Kif taqbad tgħid? Dik l-ġin hekk. Għall-inqas jien hekk nara, jiġi vera soddisfazzjon. L-iktar ħaġa sempliċi li tista' tagħmel. Għaliex kull m'għandek bżonn li tqiq u l-ilma. U tesperimenta b'daqsxejn daw it-tip ta' tqiq. Mhux hekk? Hemm huma alternattivi daqsxejn differenti. Dak li jkun kun jixtieq forsi jikla daqsxejn healthy kif għedna. Għanna dik il-tendenza li mal-insemmu l-ġin jisna t-insemmu xaħġa li tabu. Xitabu, għaddita. Illuma u ħafna alternativi u jena dajem najtu kol, mux xtiko li mbas kont tistaj sal-porzjonu kol. Ekku, ekku. U s-salta li tuża. Senti, per eżempju, għamil dak il-plattaġin. Kultant xorta tkun trida dik it-tip ta' salza nar ila, dak it-tip. Iġifiri l-aftit. U koll, koll, kaptit, dak it-tip ta' ġin. Iġifiri. Imma zob. L-importanti ma neżagġerawx f'kollu. Taħlita ta' kollox l-importanti. Kollox fil-moderazzjoni nej. Għax imbagħad taf x'jiġri. Mhux tużana pastizzi kull filgħodu. Le, ma tajjeb li tinkol pizza. Imbagħad pizza u sausage roll. Taf kemm niftaħlu għajn eħu jien? Fil-min, il tal-pastizzi? Lejlek, lejlek. Ma jien taf kif nara. Jekk titċaħħat mill-pastizzi pereżempju, ovvjament li. Għamilhom fuq il-pastizzi pie. Għamilt il-pastizzi pajjen. Imma jekk qatt ma tieħu l-oġġett, imbagħad ħadtomu, mhux ħadd tieħu wieħed, ħadd tieħu tużżana. Mela allura inti qed tgħid. Tieħu wieħed. Imqar nofs tużżana kuljum. U lek x'nofs kuljum. Forsi dak il-pastizz kull 15 jew tnejn. Kont sewwa ħal fejk għadha fil-ħodu. Le, le, imma ma rridx inkun il-kaġun. Jiena dik il-problema tiegħi wkoll jiena nħobb ftit minn kollox. Però l-importanti mhux taqta' kollox ċumbu, max imbagħad. Xejn jiġri kiċċans taħtaf kollox. Eżatt, tifhom. Hemmek imbagħad jisek tiżgarra. Jiena hekk jinkwetani, għax hu kollox jaqtaħhom bum bum l-affarijiet. Mhux kubi kubi kif kien. Ma tindunax ħallini hemm. Rid jgħid xi ħaġa dinkollu. Iswed jgħid jien hawn ta' jien hawn. Issa d-darba li ġejja nġiblek xi ħaġa nil ta'. Alright, ejja. Kemm ġejja sabiħ hadd salsa, eh? Vera salsa partikolari. Nista' titressaq fil-ġemp. U nżidu l-ftit il-ma. L-ġin. L-ġin x'in nitfa' ovvjament. Nużaw daqsxejn il-moment tal-ġin. U l-ġin u l-ġin ukoll lest. Mela titmur tal-li tiegħek. Kont se ngħidek ħamurna li l-ġin tiegħek issa. F'idejk ma naġun. U proset. Ħalli. Grazzi. Thank you. Grazzi sa. Jo, inti fadalek il-falaġin għasabajja. Jena għaliex? Ma t-għarru l-għal, uħabib t-għaj. Jena għabdejn nifrax il-platti biex nejlek. Daqt jala il-ħanu ġon. Mela. Għamurru reklami? Naħseb fadalijin, eħe. Pratikament, issa, wara li n-tillaron, issa għan komplu reċetta di għaj. Mela, għan neħki di. La nifs, għan issa. Edin il-bot. Mela, it-salsa kif t-taraw? Għaqdet għaqdet ftit mhux ħażin, għandna l-misħunjali u se nitfgħu l-ġin. Aħna kif għadtilkom qabel ser nużaw fużilli. Għal dit tip ta' salsa nippreferi għaġin żgħir milli bħal spaghetti jew għaġin twil. Però gosti ovvjament l-ġin dejjem għaġin ħajibqa' so il-gost ta' dak li jkun. Ħanitfgħu di, ħamorru għar-riklami u narawkom aktar tard biex nipplejdjaw.
tliet tipi ta' ġina għandna qudiemna. Però dak tistudja tinħares lek qed nosservak il-mod studjus li qed titfajnek fuq bih fuq l-ikel. Proprjament kont qed nomot il-biskottin ma stajx nitkellem. Għax jiena ħajnejk innutajt ma nutajx. Le, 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 kont qed nomot għax tgħidu li xejn oġġett bħal dan. Il-ħelu Malti nħobbu wista qali saqqin. Nil x'għamilt inn hemmhekk inti? Isma' jiena għamilt dawk l-injokki hemmhekk ma' dak il-pesto tal-lewsu tas-salvja. Mħawwar bil-mascarpone u naħa l-oħra għamilt is-sider tal-papra bir-risotto tal-frawli u krema tal-pistakkju. Mela il-platt ta' ġin tiegħi huwa għabbażi ta' tqieq partikolari, hija pasta freska li għamilni hawnhekk flimkien, użajna tqieq spelt, mhux dak it-tqieq abjad, ura ħassejt li nagħmlu salza pjuttost verżjoni healthy m'hemmx affarijiet qal fiha ħxejjex friski ftit gambli żejt taż-żebbuġa. Mbagħad fuq wara għandna dawk il-pastini tal-karawet, dak il-pastini verament tajbin, għandna minnhom blaġina u għandna minnhom fuq il-karti tal-ostji. Inti John? Mela jiena għaġin ukoll. L-għaġin li għamilt għamilt salsa ħamra flimkien mal-krema u ftit pesto wkoll, salsa partikolari però ta' minn jippruva. Mbagħad bħala deserta għamilna il-ċoklet mousse li wara li kessaħneħ fil-friġġ għamilni l ftit trab ta' ċikkulata u ftit l-arinċu teżjin fil-weċċ. Ekku, ekku, naħseb għanna xe minnuqa fulli, l-lumma fasna fuq l-ġin, eh? Ejja. Mus soltu l-loqtu dik dawk kifu ta' roti, ek? Iduru għanna tris. Il-jackpot. Għalfet it-tini dik il-ħarsa. Vera, Iżoni, naħseb għanna nufrox daqxie għamil jispicċa program, l-lumma li xbiċċa li fosni kondu fil-prezenza ta' Aron. Pero tinsew xintom il-ġimma d-dihla. Il-ġimma d-dihla tinsew, nar il-ġimma jarġa ikun hemm ripetizzjoni TVM2 fis-sebta fil-għaxija. Narakom jiena. Ħanħallikom. Ħanħallikom. Ciao. Nintaqgħu ta'. Nintaqgħu. Ciao ciao.